Mela, Efesin 5 u ħanaqraw l-ewwel 21 vers. Fejn hawnhekk Pawlu qiegħed ifhemna x'inhija l-mixja spiritwali tagħna bħala u li Talla. Okay? Efesin 5 vers 1. Ixbħu mill-Alla bħal ulied maħbuba u imxu fl-imħabba bħalma Kristu wkoll ħabna u tali nnifsu għalina bħala offerta u sakrifiċċju l-Alla b'rieħ ħalwa. L-żena u lanqas ebda faħx jew ir-rejba m'għandhom jissemmew darba waħda biss fostkom kif jixraq lill-qaddisin. Lanqas kliem moqżies u kliem iblaħ u ċajt li ma jxirqux, imma aktar xratt il-ħajr. Għax dan intom tafu li l-ebda żjieni jew faħxi jew rejb li hu idolatra m'għandu wirt fis-saltna ta' Kristu u Talla. Tallu l-ħadd min qarraq bikom bi kliem fieraħ. Għax minħabba dal-ħwejjeġ jiġi l-għada b'Talla fuq ulied id-diżubbidjenza. La tiħdux mela sem magħhom. X'intom kontu darba dlam, imissa intom dawl fil-mulej. Imxu bħala ulied id-dawl. Għax il-frott tal-ispirtu jinsab f'kull tjieba u ħaq u sewwa. Billi tfittxu li tarfu dak li joġob lil mulej. U la tissieħbux fl-opri bla frott tad-dlam, iżda aktar xi kkundannawhom. Għax għajb ukoll wieħed jitkellem fuq dak il-ħwejjeġ li huma jagħmlu fil-moħbi. Il-ħwejjeġ kollha li huma ikkundannati jinkixfu mid-dawl għax kull ma jidher hu dawl. Għalhekk jgħid stembaħ int li rieqed u qum minn bell-imwiet u jdawlek Kristu. Araw mela li timxu bil-għaqal, mhux bħal boloħ, imma bħal orrief billi tirbħu żmien għax il-jiem huma ħżiena. Għalhekk tkunux bl-għaqal imma ifmu x'inhi r-rieda tal-mulej. U la tiskrux bl-imbit li fihem il-ħajja bla rażan, imma mtlew bl-ispirtu billi tgħidu qed il-ieħor salmi, in-nijiet u għanijiet spiritwali tannu u tgħidu s-salmu lill-mulej f'qalbkom, troddu l-ħajr dejjem u ta' kollox l-Alla l-Missier f'isem Sidna Ġesu Kristu. Billi tissottomettu ruħkom għal xulxin fil-biża' ta' Kristu. Amen. F'din littra lill-Efesin li rajna parti minna dal-għodu, Pawlu jitkellem dwar il-Knisja, il-komunità tan-nies li jemmnu fi Kristu fil-glorja tagħha. Ja ittra sabiħa immensament, Pawlu jiddeskrivi l-Knisja bħala l-amara tal-Alla permezz tal-Ispirtu. X'inhi għaliex hija l-Knisja speċjali għal Alla? Għax bħalma dari kien hemm it-Tempju f'Ġerusalemm li Alla rabat ismu miegħu, illum it-Tempju veru tal-Alla huwa aħna. Aħna, kemm korporalment bħala komunità kif ukoll bħala individwi, il-Bibja tiddeskrivina bħala tempji tal-Ispirtu Santu. Jien tempju tal-Ispirtu Santu, intu wkoll. Kull Kristjan jien araf li huwa Kristjan infatti skont l-Apostlu Pawlu il għaliex għandu l-Ispirtu Santu. Jekk wieħed m'għandux l-Ispirtu Talla, l-Ispirtu ta' Kristu dan mhuwiex wieħed minn tiegħu. Ġifieri hija xi ħaġa distintiva illi il-Kristjan jirrikonoxxi. Il-Kristjan huwa rikonoxxut huwa magħruf quddiem Alla u l-bnedmin mill-evidenza li juri illi l-Ispirtu Santu jammar fih. Aħna għandna l-Ispirtu Santu, però l-mistoqsija tiegħi hija l-Ispirtu Santu kemm għandu lilna? Għandna kull Kristjan għandu l-Ispirtu Santu. Però l-Ispirtu Santu kemm għandu lilna? Fi kliem ieħor Kristu kemm qed jiġi magnifikat jew manifestat fil-ħajja tagħna għax dak huwa x-xogħol tal-Ispirtu Santu bażikament. Ġifieri li ħanaraw dalgħodu huwa kif l-Ispirtu Santu jixxenna għalina biex aħna ċeduti taħt il-ħakma tiegħu kemm bħala individwi kif ukoll bħala Knisja immantnu jew inkabru dik l-atmosfera fejn tkun xi ħaġa ovvja illi Alla jinsab fostna, illi Alla jinsab preżenti magħna b'mod speċjali. Kemm l-Ispirtu Santu kemm għandu lilek? Din mistoqsija jiena qed ngħid fi kliem ieħor kemm int mimli bl-Ispirtu Santu. Fil-pass li qrajna Pawlu jikkmandadi hija ordni li kull wieħed kontinwament inkunu mimlijin bl-Ispirtu Santu u ċoħe inkunu kontrollati minnu.
nkunu maħkumin minnu. L-Ispiritu Santu jiddomina fuqna. Ħalli d-dnub aktar ma jmur jitwarrab u l-qdusija tiegħu tkun magħrufa fostna. Infatti, Alla Trinità l-Missier li ben u l-Ispiritu Santu huwa letteralment l-Ispiritu Qaddis tal-Alla. L-Ispiritu Qaddis tal-Alla. U ħanurikom diversi elementi kif l-Ispiritu Santu juri l-nifsu fostna. Però din ċertament tittissemma l-ewwel għax hija ta' importanza massima. Din hija kruċjali. L-Ispiritu Qaddis tal-Alla ix-xogħol bażiku tiegħu fostna huwa li għamilna qaddisin bħalu. U ċoe li jitrasformana minn stadju għal ieħor biex aktar ma jmur aktar insiru nixbħu lill-Mgħallem tagħna Sidna Ġesu Kristu. U allura l-Ispiritu Santu huwa mibgħut f'din id-dinja biex jittratta man-nies, iradbilhom qalbhom u jikkonvinċihom dwar id-dnub tagħhom. Dan huwa l-ewwel xogħol tal-Ispiritu Santu. Illi l-bniedem għaddej minn xifer l-irdum u jgħid li huwa ferħan u ma jonqsu xejn. U mhux darba jew tnejn naħseb smajtu għandhom ukoll tpaxxa għax minn hawn ġol kaxxa u jgħiduha b'dak il-mod leġġer. Illi inti tweġġa meta tismagħha għax tgħid dawn m'għandhomx idea f'liema stat ta' periklu jinsabu. L-Ispiritu Santu mhux jien bil-oratorja tiegħi jew bil-persważjoni tiegħi jew ebda kelliem jew predikatur ieħor, u l-Ispiritu Santu illi jfittex fil-qalb, jawwar fil-qalb, jikkonvinċi fil-qalb tal-bniedem biex joħloq din il-konvinzjoni. Jew aħjar dan l-iskomfort li l-bniedem jibda jħossu mhuwiex komdu. Qed iħossu illi vis-à-vis ma' Alla mhuwiex kif suppostu. Hemm id-dnub, u d-dnub huwa prattikament it-tixwix tagħna kontra Alla. Alla li tagħna l-liġi tiegħu aħna vilment u b'ingratitudni neħduha kontra tiegħu. L-Ispiritu Santu joħloq dik il-konvinzjoni li d-dnub mhux sempliċement żball jew ġufija, imma ribellioni kontra Alla. Kolossin wieħed jgħidilna li intom darba kontu edewwa tagħkom bl-opri ħżiena tagħkom. Edewwa tal-Alla. L-Ispiritu Santu jibda biex joħloq din l-awareness illi jien sempliċi bniedem qed nisfida lil Alla bħajti. Bin-nuqqas ta' ndiema qiegħed nagħmel fattija avolja naf fiha nnifsi, avolja naf illi Alla qed jiġġudikani. Iva l-Ispiritu Santu mhux biss jikkonvinċi dwar id-dnub imma wkoll dwar il-ġudizzju. U l-bniedem jaf. Forsi jista' jinnega, forsi jista' jgħid jiddubita, imma fih innifsu ġifier meta jkun fil-kwiet tal-lejl mindud fuq is-sodda u qed jimmedita jaf illi ġej il-ġudizzju. U jien se nkun ikkundannat. Anzi, uħossu ħati li hu diġà kundannat. Però l-Ispiritu Santu wkoll jikkonvinċi dwar il-ġustizzja. L-Ispiritu Santu jurina illi iva int fallejt, int midjun kontra Alla, però hemm il-ġustizzja li Alla kapaċi u iva jagħtijilek. Ilibsek bil-perfezzjoni ta' Kristu bħala don, bħala qotja b'xejn. Dan huwa x-xogħol tal-Ispiritu Santu illi perswadina dwar il-qagħda mwera tagħna quddiem Alla minħabba li ksirna l-liġi tiegħu. Minn hemmhekk jibda il-Ministeru tiegħu sabiex l-Ispiritu Santu iwassalna l-indiema li kapaċi tkun esperjenza ta' niket, esperjenza ta' għali, esperjenza ta' dispjaċir. Però fil-Kristjan dik l-esperjenza tibqa'. Il-Kristjan matul ħajtu kollu jibqa' jitnikket kull darba li hu joffendi lill Alla missieru.
L-Ispiritu Santu joħloq din difina, din għax-xogħol speċjali tiegħu. Wassalna l-indiema sabiex bija niksbu l-ħajja eterna. Meta ngħidu l-indiema ġifieri jiena indur lejn Kristu għax naf illi fih l-unika tama tiegħi. L-unika tama tiegħi. Fi Kristu Ġesu hemm il-ħajja ta' dejjem. U allura l-Ispiritu Santu iwassalna biex aħna ndur lejn Kristu, inħadnuh bħala lotja indeskrivibbli tagħna, tajjeb bħala l-ġustizzja kollha tagħna illi bih bil-merti tiegħu jien kapaċi nidher quddiem Alla. Da parti tiegħi għandi biss ċaret maħmuġa, imma Alla jlibbisni bil-ġustizzja tiegħu. Dan huwa x-xogħol tal-Ispiritu Santu illi appena joħloq fina l-indiema u jgħallimna neżerċitaw il-fiduċja tagħna fi Kristu mhux fina nfusna, fi Kristu. Tajjeb? Hemmhekk ikun bidu ta' ħajja qaddisa. Għattilkom diġà, ix-xogħol tal-Ispiritu Santu l-ewwel u qabel kollox huwa illi jgħallimna nimxu fil-qdusija. Ġesu sejħilha t-triq dejqa, però triq li tagħti għal ħajja. Pawlu hekk jgħid intom mela tiħdux sehem magħhom, ġifieri man-nies li ma jemnux, tipparteċipawx fil-ħażen tagħhom għax intom darba kontu dlam. Ma di ħaġa passata, ħaġa tal-modi, konna dlam, imma issa intom dawl fil-mulej, imxu bħala awliet id-dawl. Pawlu qed juża figura metafora, tajjeb, nimxu bħala awliet id-dawl ifisser li aħna nimxu fil-qdusija. Id-dawl huwa simbolu tas-safa tal-qdusija ta' Alla u x'vera. Ma dak huwa l-ewwel xogħol tal-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu wkoll isawwab fil-qalb tal-Kristjan l-imħabba tal-Alla. Kristjan jiġi f'pożizzjoni illi jkun jaf li hu maħbub minn Alla. Jaf illi hu qiegħed qalb Alla. Illi Alla laqgħu. Illi Alla għandu pjaċir bih. Għandu pjaċir bih u kapaċi jilqgħu il għaliex hemm garanti, hemm Ġesu illi jagħmel tajjeb għalih. U din l-esperjenza tal-imħabba tal-Alla huwa l-Ispiritu Santu li joħloqha fi qlubna. M'hemm ebda eżerċizzju psikoloġiku li tittamel, dan huwa xogħol speċjali u misterjuż fejn Alla l-Ispiritu Santu tajjeb jgħallimna fi qlubna fil-profondità ta' ruħna li jien maħbub minn Alla. Pa meta Pawlu qal jiena msallab ma' Kristu ma dakollu jien ngħix, ma mhux jien wa Kristu li jgħix fija, il-ħajja li ngħix issa ngħixha bil-fidi f'bin Alla li ħabbni. Dik l-imħabba personali għalija. Il-Kristjan din il-sens tal-imħabba tal-Alla, Pawlu jgħid illi Alla sawwaba ferraħħa fi qlubna permezz tal-Ispiritu Santu mod li jenna. L-Ispiritu Santu mela jagħmilna konxi li Alla jħobbna u jagħtina l-abbiltà wkoll biex aħna nħobbu. Biex ikun hemm dik ir-relazzjoni Alla favur tagħna, aħna favur Alla. U l-Ispiritu Santu għal darb'oħra illi jgħallem lil kull wieħed waħda minna kif għandna inħobbu lil xulxin. Kolossin 1:8 Pawlu jgħid illi kien hemm wieħed Epafras meta iltaqa' miegħu. Qal dan għarrafna wkoll l-imħabba tagħkom fl-ispirtu. L-imħabba aċċettabbli għal Alla, l-imħabba ġenwina hija mħabba maħluqa u mantnuta mill-Ispiritu Santu fina. Mhix xi ħaġa illi jien kapaċi nħobb, jien m'iniex kapaċi nħobb. Jekk jien Alla tani rida ħielsa u nara bir-rida ħielsa tiegħi x'kapaċi nagħmel niżbalja biss naf. Niżbalja biss naf. Imma l-Ispiritu Santu kapaċi jġibni pożizzjoni biex jiena noffri lilu nnifsi bħala sakrifiċċju ħaj l-Alla. Sabiex iva jien li jiena r-reċipjent tal-ħnina tiegħu kapaċi issa wkoll nimitaħ kif jgħidilna l-Apostlu Pawlu fil-Efesin 5, ixbħu mela l-Alla bħala uliet maħbuba. U l-ewwel ħaġa kif nista' nixbaħ l-Alla imxu fl-imħabba bħalma Kristu wkoll ħabna. Ma Ispiritu Santu jgħattisna l-Alla u jgħallimna inħobbu. Kemm idum dal-kors matul ħajtna kollha. Qatt huwa biżżejjed. L-Ispiritu Santu jgħallem l-imħabba.
U ċoħe illi inti tkun lest illi akkost li tinxteħet lura int tara l-ħadd ieħor javvanza. Mħabba li ma tfittix l-interessi tiegħek imma aktarx il-vantaġġ ta' ħadd ieħor. L-imħabba illi inti tkun taraf tkun paċenzjuż, tittama fuq ħadd ieħor, tkun twajjeb miegħu, tkun lesta tiħbar il-tajjeb, tkun kapaċi tgħinu fejn hemm bżonn. Dik il-mħabba b'mod konkret li aħna ta' bilħaq insiru dawl u melħ għal soċjetà li fija ninsabu. Imxu fl-imħabba. It-tielet mod kif l-Ispiritu Santu juri l-preżenza tiegħu fostna hija fil joħloq sens ta' sliem u paċi. Alla mhuwiex Alla tat-taħwit, imma ta' sliem. Fejn nara t-taħwit u l-konfużjoni u d-diżordni niddejjaq. Alla u Alla taslim. U l-Ispiritu Santu iva huwa mibgħut apposta biex jgħallimna infittxu dawk il-ħwejjeġ li jagħmlu għaslim komuni tagħna. Illi aħna meta niltaqgħu flimkien iva biex insettqu lil xulxin, biex ninkoraġġixxu lil xulxin. Ma slim ukoll il-ferħ. Il-ferħ. Jiena nemmen hija karatteristika importanti għal Kristjan. Il-Kristjan huwa bniedem ferħan. Il-Kristjan huwa bniedem ferħan. Alla jridna nkunu ferħani, Alla jikkmandana nkunu ferħani. Feta Filippin biss hemm xi 18-il darba fejn jissemma l-ferħ. U kemm il-darba Pawlu jgħid ifirħu dejjem fil-mulej u nerġa' ngħid ifirħu. Alla ma jridniex bil-gdiedem bħalli kieku ara xi ġrali li issa ma nistax. Le. Alla u x-xirka tagħna miegħu għandhom jikkawżaw ferħ fina. Ferħ. Il-ferħ jiddomina fejn hemm preżenti l-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu joħloq il-ferħ fina għaliex jintroduċina f'relazzjoni sewwa mal-Alla, dik diġà għadnija, imma mbagħad dik ir-relazzjoni hekk kif aħna napprezzaw aktar, kif aħna niżviluppawha fi kliem Pawlu nħaddmu s-salvazzjoni tagħna bil-biża' u t-trajid, iva il-ferħ ikun ta' bilħaq il-kuruna tagħna. Efesin 5 vers 18 jgħidilna tiskrux bl-inbit. Għax qed jgħidlek tiskrux? Għax in-nies tad-dinja il-ferħ tagħhom kif ifittxuh? Billi jinsew. Għax m'għandhom ebda mod ieħor kif huma ineħħu t-toqol u s-sens ta' ħtija minn fuqhom. Allura jridu jaljenaw rashom b'xi mod. U appuntu l-alkoħol huwa mod konvenjenti għalihom. Tiskrux bl-inbit, dak huwa l-metodu pagan, tiskrux bl-inbit għax fih hemm il-ħajja bla rażan imma mtlew bl-ispirtu. Flok ma inti tħalli l-alkohol jieħdok biex jagħmel bik li trid tibda tiċċewweġ u tagħmel l każijiet u n-nies tiddieħaq bik. Al kuntrarju imtlew bl-ispirtu. Il-Kristjan mimli bl-ispirtu huwa Kristjan responsabbli, huwa Kristjan illi jaf x'inhi r-reda Alla u jfittex li jagħmilha. U għalhekk ikompli jgħid hawnhekk imtlew bl-ispirtu u billi tgħidu wieħed l-ieħor salmi in-nijiet u għanijiet spiritwali tannu tgħidu salmu lil-mulej f'qalbkom. Fi kliem ieħor esprimu l-ferħ tagħkom. Kristjan huwa maħkum mill-Ispiritu Santu huwa ferħan. Issibu ikanta, issibu janni anke f'qalbu lil-mulej. Kull fejn ikun. Is-saltna tagħna mhijiex affari ta' ikel u xorb jgħidilna Pawlu, imma ta' ġustizzja, sliem u ferħ fl-Ispiritu Santu. Jaqgħadhom flimkien ġustizzja, diġà semmejnija li timxi ġust skont il-kmandamenti tal-Alla u ċoja li tfittex il-qdusija. Sliem u ferħ fl-Ispiritu Santu. Dik hija s-saltna tagħna. Huwa evidenti għalija nnifsi li jiena ninsab fis-saltna tagħna għandi dawn il-karatteristiċi. Sliem u ferħ fl-Ispiritu Santu. Iva,
il-Kristjan għandu jkun l-aktar bniedem ferħan fid-dinja. Perswas minna din. L-aktar bniedem ferħan. Avolja jkun opponut severament. Avolja minn nies li ma jaħmluħx u jiddieħu bih u jikkritikawh u jgħaddu biżmien. Il-Kristjan f'din l-afflizzjoni kollha tiegħu jaf illi il-kumpensa li qed iħalla tal-ferħ fil-qalb tiegħu hija lilien mill-fehma umana. Meta għandna l-Apostlu Pawlu u Barnaba marru Antjokja Pisidjana x'għandu l-Vanġelu xi nies daru kontrihom taċċewhom barra mill-belt. X'għidlek hawnhekk? Jgħidlek Atti 13 huma farfru trapp minn saqajhom bi protesta kontrihom u marru lejn Ikonju ma trudunix hawnhekk? Hemm belt oħra fil-qrib. Imorru x'għandu l-istess Vanġelu hemmhekk. U d-dixxipli kienu mimlija bil-ferħ u bl-Ispiritu Santu. Għawda xejn. Ġifi minkejja li kienu maltrattati, minkejja li kienu mill-qwa ħażin, id-dixxipli xorta waħda kienu mimlija bil-ferħ u bl-Ispiritu Santu. Niftakru l-istess Pawlu d-darba ma' Sila fil-ħabs, ġo Filippi wara li biċċruhom bid-daqqiet, xaħtuhom il-ħabs, rabtulhom idejhom saqajhom fil-qjut, bil-ktajjen u f'nofs tal-lejl qegħdin jgħannu s-salmi lill-Alla. Nasab għandna vera fejn lok fejn aħna navvanzaw aktar biex ingawdu din il-realtà. Il-Kristjan jgħaddi minn xiex jgħaddi, jekk jgħaddi mill-wiet ta' dell il-mewt imma nibża minn ebda ħsara x'inti miegħi. U dak huwa l-ferħ tagħna. Dak huwa l-ferħ tagħna. Pawlu jgħid li għalija li ngħixu għal Kristu li mutu għalih jiġri li x'jiġri qatt mut għalih fil-Kristjan, qatt. Aħna aktar minn rebbieħa permezz ta' dak l-affarijiet. Meta nibdew nirrealizzaw dal-affarijiet, ovvjament il-ferħ tal-Ispiritu Santu jikber. Jibda jimmotivana biex anke meta ta' qed tagħmel liċkemm faċenda fid-dar jew fuq il-post tax-xogħol qed tagħmilha bil-ferħ. Għaliex? Għax inti magħruf minn Alla. Inti magħruf minn Alla. Pawlu lill-Korintija jgħidulhom jiena mtlejt bil-faraġġ ninsab mfawwar bil-ferħ fl-afflizzjoni kollha tagħna. Imqar meta kien mikdud. Imqar meta kien b'daru mal-ħajt, qal qed jgħid jiena imfawwar bil-ferħ, imfawwar bil-ferħ. U lit-Tessalonika jgħidilhom l-istess ħaġa. Jgħidilhom intom sirtu imitaturi tagħna, sirtu tixbħu lilna u lil mulej billi lqajtu l-kelma b'ħafna tribulazzjoni. Ġi kellu ħalsu prezz għal fidi tagħhom. Bil-ferħ tal-Ispiritu Santu jgħidilhom. Il-qajtuha iva batejtu, forsi għatem il-raba tagħkom, il-bib tagħkom, daru kontra tagħkom, dal-affarijiet kollha, però il-qajtuha bil-ferħ tal-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu joħloq kapolavuri għal Alla. Joħloq kapolavuri, nies illi iva għadna ma wasalniex fejn għandna naslu, imma aktar maħna inċedu għas-sovranità tiegħu, aktar ma nċedu għall-kontroll tiegħu, l-Ispiritu Santu kapaċi jagħmel minna tafal kapolavuri għal Alla. Kif jagħmel dan? Jagħmel dan billi b'mod ġenerali f'kull Kristjan xi ftit jew wisq, imma f'kull Kristjan jikkoltiva il-frott tiegħu fina. Il-frott. Aħna ġilli ngħidu il-virtujiet, dak kollu li huwa tajjeb. Sekk hija umiltà jew manswetudni jew tjieba jew fedeltà. Il-karatteristiċi ta' Alla jekk ikolli niddeskrivih kif niddeskrivih. Huwa Alla ta' erf, Alla tajjeb. Dak l-istess karatteristiċi l-Ispiritu Santu ikabbarhom fina. Il-frott tal-Ispiritu għal imħabba, il-ferħ, is-sliem, diġà semminihom dawn ġvera, x'huma importantissimi. Il-paċenzja, il-benevolenza, it-tjieba, il-fedeltà, il-manswetudni u l-autokontroll. Anke l-Ispiritu Santu jagħmlek illi flok mal-vizzju jelbek u jieħdok fejritu, inti tkun kapaċi tgħid le. U dik il-le tkun tfisser le. Bħalma Ġesu qal illi jekk idek il-leminija tfixklek taħħawar miha l-bot minnek. U tibda tirraġuna tgħid kemm għandu raġun. Illa xaħjar imbagħad ftit issa bir-rażda fuq in-nifsi nifmuha. Il-frott tal-Ispiritu li jikkoltivhom fina. U allura fejn tiltaqa' dawn in-nies illi
jixbħu lil Kristu. Jixbħuh fit-tieba tiegħu, fil-ħniena tiegħu, fil-ġenerożità tiegħu, fil-kumpassjoni tiegħu. Hemmhekk tkun tista' tgħid iva illi l-Ispiritu Santu huwa attiv u għandu l-ħakma fuq in-nies. Pawlu l-Timotju jgħidlu intu bniedem tal-Alla ħarbu da kollu u segwi l-ġustizzja. Ġifieri rridu bħala target qudiemna insegwi l-ġustizzja, insegwi dak li huwa sewwa. Tajjeb, il-pjetà, il-fidi, l-imħabba, l-perseveranza u l-manswetudni. Kemm il-darba nsibu listi ta' virtujiet fit-Testament il-ġdid. Mhumiex l-istess. Imma jagħtina xi ftit biex jurina isma' f'liema direzzjoni rrid nimxi. Bażikament hija d-direzzjoni tal-imħabba. Ma Alla jispjega ħjiena x'inhi din l-imħabba permezz ta' dawn il-virtujiet. Tajjeb? Fejn joktor il-virtu hemm Alla huwa mistqar. Alla huwa maħbub min-nies meta n-nies jobduh. L-Ispiritu Santu wkoll Ġesu issa jaħlu l-Ispiritu tal-verità. 3 darbiet tal-nas. L-Ispiritu tal-verità jgħid meta qed ikellem lil-dixxipli qabel ma ħa l-passjoni tiegħu fl-aħħar ġurnata prattikament. Meta jiġi l-Ispiritu tal-verità li jinnibatilkom tal-missier u jgħallimkom kollox jgħid. Illum il-verità tinsab fuq il-forka. Però avolja għadha fuq il-forka tikgverna d-dinja. Tikgverna d-dinja. Il-verità, jekk inti favorija, issetqek. Jekk inti kontrija, iddamdmek. Ma tistax taħrab il-verità. Il-verità hija l-verità. Mill-ewwel ġurnata tal-ħolqien sal-aħħar. Alla huwa l-verità. Ġesu qal jien huwa triq il-verità u l-ħajja. Il-verità hija dik li tilliberana jew tikkundannana. Il-verità tinsab f'Ġesu Kristu. Illum maħniex qegħdin nagħmlu sew ħafna knies evanġeliċi li qisna qegħdin nilagħbu bil-verità. Bħalli kieku hija biċċa plastassin li nistgħu nawġuha u nsawruha u nirranġawha u nillapazzawha kif jixfiqilna kif jedrinna aħna l-aħjar. Il-verità hija waħda. Il-verità illi tot għal ruħi tinsab miġbura f'dan l-ktieb qaddis. Il-Bibja. U allura bħala knisja u bħala individwi qatt ma nkunu letarġiċi għażenin fit-tfittxija tal-verità. Il-Bereani kienu jistudjaw l-Iskrittura kuljum biex jaraw dak li qed jgħidilhom l-Apostlu Pawlu kienx minnu jew le. U Luqa faħħarhom għal dawn kienu nies ta' moħħ nobli. Alla jrid minna illi issa li jurina l-Iskrittura mqazza hija l-ktieb tiegħu fejn hemm rekordjat bl-iswed fuq l-abjad il-verità tiegħu. Kemm qegħdin, kemm għandna dik ix-xenqa, kemm għandna dak l-aptit illi jiena nitgħallimha dil-verità għax dil-verità ħatibnini jekk ma nafiex ħanibqa' qisni xejn. Bla effett pjuttost tagħmel ħsara mill-ġid. L-Ispiritu Santu huwa l-Ispiritu tal-verità. Aktar ma Kristjan jikber fil-mulej, aktar isir jobot il-gideb. Jobot filosofiji folots, jobot reliġjonijiet folots u jfittex li jonora il-verità tagħna. Aktar ma jikber Kristjan, aktar jibda jirraġuna mhux fil-gris bħalli kieku kollox jgħaddi, imma jara aktar l-affarijiet jew bojot jew suwed. Jew bojot jew suwed. U ma jkun hemm ebda triq tan-nofs. Aqraw it-Testament il-ġdid. X'dubju jħallina dwar dak li hu sewwa. U ammarkat fiċ-ċar. Il-verità ta' Alla, l-Ispiritu Santu jgħallimilna sabiex speċjalment fejn il-verità evanġelika, u ċo il-verità li għandha x'taqsam mal-mod tas-salvazzjoni. Kif Alla ma jsalvax bla doċċ u bħalli kieku xejn mhu xejn. Alla ċertament huwa mħabba, ċertament huwa ħanin, però ħajuri ħnina miegħek bil-metodu tiegħu, mhux bil-metodu tiegħek, mhux kif jidhirlek int.
kif jidhirlu u diġà ddikjara illi huwa permezz ta' Ibnu Ġesu li aħna nirċievu l-maħfra tiegħu. Permezz ta' Ibnu Ġesu, jekk inti ifettillek tajt permezz ta' Ġesu u xi ħadd ieħor jew semmi xi ħaġa oħra, l-Alla qed tiddiżonorah, hija tajt li l-verità tiegħu hija gidba u allura x'se jkun ir-riżultat taħseb int min ħajrbaħ. L-Ispiritu Santu iridna nonoraw il-verità tiegħu li ħallilna bil-miktub biex aħna nkunu qawwijin. U aħna le, ma nibżawx ngħidu x'nemmnu, ma nibżawx ngħidu x'nemmnu. Dak li nemmnu ngħiduh bl-imħabba, ngħiduh b'sensittività iva, ngħiduh f'waqtu u b'dipendenza fuq il-mulej biex ibierek il-verità tiegħu, però le ma niddejqux mill-verità. Għandna bil-miktub aħna x'nemmnu, aħna maħniex ir-responsabbli li aħna nemmnu l-Bibja, kulħadd jgħid hekk. Kulħadd jgħid hekk. Il-Kattoliċi jgħidu hekk, il-Mormoni jgħidu hekk, ix-Xhieda Ġehovah jgħidu hekk, kulħadd jgħid li hemm din, imma jgħidix kif tifhimha. Kif tifhimha? Aħna għall-inqas għandna integrità biżżejjed li ngħidu isma' għandna ktieb iva. Għandna ktieb ċkejken illi jispjega u qegħdin nistqarru x'nemmnu dwar il-verità tagħna. L-Ispiritu Santu din l-stand jonora għaliex il-Knisja għandha tkun dawl għas-soċjetà. Għandha tkun il-pilastru u r-rifda tal-verità. Għandha tissapportja l-verità, mhux taħbija, mhux tawwiġa. L-Ispiritu Santu wkoll jimmanifesta l-preżenza tiegħu, juri li hu preżenti fostna meta u hekk kif hu isawwarna f'organiżmu unit. Fejn hemm laqda bell-aħwa hemm l-Ispiritu Santu. Issa meta ngħidu laqda, ġifieri laqda skont il-verità, Mhux laqda li dak id-dottrini u dak jifirdu le. L-unità vera hija unità fejn aħna nożżu l-verità tagħna u flimkien bleħen wieħed u b'intenzjoni waħda inħadnuha flimkien. Alla iridna li immantnu din l-unità. Efesin 4 vers 3 jgħidilna itħabtu biex iżommu l-għaqda tal-Ispirtu bir-rabta tas-sliem. Jiġifieri iridu nagħmlu l-isforz tagħna. L-unità bejnietna ma tiġix awtomatika. Hija l-unità tal-Ispiritu Santu iva u jagħtina bħala barka tiegħu. Ma kull wieħed minna individwalment irridu nitħabtu biex naraw li jien mhix qed infixkel. Jew qiegħed inżarma jew qed indajjef dik l-unità. Titħabtu biex iżommu, diġà aħna uniti ma rridu nżommuha din l-unità issa. Irridu napprezzawha illi naraw illi ma nitilfuhiex. Hija unità tal-Ispirtu. Efesin 5 vers 21 jgħidilna illi mod sempliċi kif nistgħu immantnu nżommu l-unità bejnietna billi tissottomettu ruħkom għal xulxin fil-biża ta' Kristu. Għaw daqsxejn, x'ċavetta din, x'muftiħ. Kif jista' jkun li għandna hawnhekk nies li ġejjin minn saffi differenti tas-soċjetà, b'intelligenzi differenti, minn nazzjonijiet differenti. U Alla qed jgħidilna kunu ħaġa waħda flimkien. Kif jista' jkun? Billi tissottomettu ruħkom għal xulxin fil-biża ta' Kristu. Jekk jien nżomm posti fejn hu u għandi l-biża ta' Kristu, ġifieri jien fl-aħħar mill-aħħar rid nobdi lilu, Kristu x'jgħidli biex nagħmel? Biex nos lil-ħuti. Biex jiena nkun lest li nservihom, biex nkun lest li naqdihom. U allura dikja il-triq illi fuqha jridu nimxu biex insettqu l-unità tal-Ispirtu bejnietna. Hemm ħafna elementi oħra. Kif l-Ispiritu Santu juri l-preżenza tiegħu fostna, pereżempju bl-erf. L-Ispiritu Santu huwa Eżajja 11 vers 2 isejħlu l-Ispiritu tal-erf. X'inhu l-erf? L-erf huwa inti għandek il-verità, però il-verità weħida minha ma tkun taf kif ħadd applika ma tiswilekx. Okay? Jekk Pawli jgħid ħobbu n-nisa tagħkom bħalma Kristu ħabb il-Knisja, okay, dik hija l-verità. Ir-raġel huwa responsabbli li jħobb lil martu bħalma Kristu ħabb il-Knisja. M'hemmx tifhem dik hija l-verità imma.
Imma kif issa għandi bżonn l-erf? Issa għandi bżonn nara kif dik il-verità jiena fil-ħajja tiegħi mal-mara li jiena żżewwiġt, kif għandi nattwa. U l-Ispiritu Santu li jgħallimna kif u x'fatta. Ukoll l-Ispiritu Santu huwa l-Ispiritu tal-faraġ, tal-inkoraġġiment. Ġieli taħbtu taqtaw qalbkom, tiddajfu daqsxejn, titwarbu fil-ġemp. Alla tagħna l-Ispiritu Santu biex jinkoraġġina. Atti 9, vers 31. Nisimgħu daqsxejn. Meta l-Knejjes kellhom is-sliem fil-Ludija kollha u fil-Galilija u fis-Samarija u għaddew il-qudiem, ġifieri avvanzaw u mmexxija fil-biża' tal-mulej u bil-faraġ tal-Ispiritu Santu tkattru. Bil-faraġ, bl-inkoraġġiment tal-Ispiritu Santu. Għaliex oppożizzjoni għandna kemm trid. Oppożizzjoni għandna kemm trid anke minn eżiż tagħna li ma jifhmux il-qagħda tagħna li aħna issa marbutin ma' Kristu u ma' ħadd aktar. L-Ispiritu Santu jfarraġna f'dawk l-intoppi illi inevitabilment niltaqgħu magħhom sabiex nibqgħu nipperseveraw fil-fidi. L-Ispiritu Santu huwa wkoll l-Ispiritu jagħtina l-libertà. Fejn hemm l-Ispiritu hemm il-libertà. 2 Korintin 3:17. Fejn hemm l-Ispiritu Santu hemm il-libertà, ma libertà għal xiex. Libertà ħajdilkom sentenza waħda, libertà biex naqdu jew inħobbu lil Alla. Għandek kull libertà. Għandekx libertà biex tidneb. Int mitt ta' dnub. Meta Kristu mitt fuq salib, int mitt miegħu. Imma inti xuxtat minn bellimwiet għal ħajja ġdida. U allura iva, l-Ispiritu Santu jagħtina del-libertà biex aħna ingawdu l-istatus tagħna u l-mixja tagħna ma' Alla. L-Ispiritu Santu wkoll jagħtina t-tama. Kemm għandna bżonn t-tama li ħarsu l-qudiem lejn it-tmiem u ngħidu għalija dak huwa tmiem sabiħ. Bħalissa iva hemm il-provi, hemm it-tiġrib, hemm it-tentazzjonijiet. Tajjeb, imma Alla u Alla tat-tama. Rumani 15 vers 13 jgħidilna issa Alla tat-tama jimlikom b'kull ferħ u slim fil-fidi biex toktru fit-tama, biex tiżdiedu, titqawwew fit-tama. Kif? Permezz tal-qawwa tal-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu iqawwina fit-tama. Waħda mill-virtujiet prinċipali, vera? Il-fid, it-tama u l-imħabba. It-tama. Mingħajr it-tama ma tkomplix. Bit-tama quddiemek li l-Ispiritu Santu iseddaqa u jkabbara. Inkomplu mexxin fejn għandna nimxu. Ukoll l-Ispiritu Santu huwa l-Ispiritu tal-gratitudni. Jagħmilna nies grati. Jagħmilna nies illi noddu l-barkiet tagħna, nodduhom u ngħidu wow, David hekk għamel, Salm 103 araħ, li jagħmel lista ta' barkiet, lista interminabbli ta' barkiet li Alla bbierku bihom. Ħelsu mill-xibka tan-nassab, inkorunaħ bil-glorja u l-ġieħ, ħafirlu ħtietu kollha. U tibqa' il-Kristjan għandu jkun grat illi minn fommu spontanjament u minn qalbu joħorġu l-kliem nirringrazzjakom ulej. Ta' dak l-Ispiritu Santu illi jgħallimna din it-triq. Efesin 5 vers 20 jgħidilna 25 troddu ħaj dejjem u ta' kollox l-Alla l-Missier fis-sem Sidna Ġesu Kristu. Darba le għaxxejn. Darba fil-ġimgħa la għaxxejn. Dejjem u f'kull ħin. Int minn xi għaddej jekk huwa mart, jekk huwa ġid, jekk huwa provi, dejjem u f'kull ħin. Għaliex nafu li jekk Alla huwa magħna, min jista' jkun kontra tagħna? U li ma frankajx il-libnu stess, ma taħalina l-koll, walla tagħna l-aqwa u l-aħjar li għandu. Kif ma jtinx miegħu b'xejn wejġ kollha. Ok, forsi ma jtlunux immedjatament, ma Bibla twedna illi kollox huwa tagħna, kollox huwa tagħna. Kollox huwa tagħna. Dina aħna nemnuha bil-fidi u nafu però li għad jasal jum fejn aħna ta' bilħaq aħna bħalissa ngħidu u nemnu li aħna werrieta t'Alla. Jiġifieri, kull ma għandu Alla u kull ma hu Alla huwa tagħna.
Kif sta jkun? Għax Kristu ħallasu biex aħna nsiru eredi tal-Alla, werrieta tal-Alla. Intom werrieta tal-Alla jekk tbatu miegħu ma' Kristu biex miegħu wkoll tkunu glorifikati. L-Ispiritu Santu jagħmilna konxi tal-istatus tagħna li aħna werrieta tal-Alla, aħna tfal tal-Alla u l-tfal ukoll werrieta. Għad nitlu fil-wirt etern tagħna. Kristu ġi biex jifdil dawk li jkunu taħt il-liġi sabiex nirċievu l-adozzjoni bħala awlied, din l-adozzjoni diġà rċevejnija u la darba ntom ulied Alla bat l-Ispiritu tal-Alla fi qlubna jgħid Abba Missier. Għalhekk m'għadekx iżgħet il-sir jgħidilna. Iżda iben. U la darba iben werriet ukoll permezz ta' Alla. La darba iben int ukoll diġà werriet. Xi prospett dan? Jiena ngħid. Wow, ma nistax nifhem meta nara Kristjani għaddejjin jisom blalla imwaqqa għaddejjin ma jafux insew x'inhi l-missjoni tagħhom fuq l-art. Kristjani dajfa illi huma diżunura Kristu mhux vera. Għaliex? Għaliex Kristu tagħna l-Ispirtu tiegħu lotja mingħand il-Missier, il-weda illi wedna. Ejn nirrepetuha flimkien. La darba l-Ispiritu Santu huwa jammar fina. Kemm qed inkun qaddis għal Alla, kemm qed inħobb, kemm qed ikun ferħan, raġel taslim, raġel illi nipproduċi l-frott tal-Ispiritu Santu, raġel illi nħobb il-verità u nfittixa biex nobdija, bniedem illi nfittex l-għaqda maħuti u mhux id-dissens, bniedem illi nfittex l-erf, illi nkun imbuttat mill-inkoraġġiment tal-Ispiritu Santu, illi nħossni liberu, mhux mxekkem, ma liberu illi nagħmel li rrid. Għax ir-rida tiegħi issa m'għadix tiegħi. Ma tajta l-Kristu. U Kristu jagħmel bija li jridu. Dak li tfisser mimli bl-Ispiritu Santu. L-Ispiritu ta' Kristu illi imexxina u joħodna fejn irrid il-mulej. Dan huwa prospett illi jagħtina sens ta' glorja preżenti minn issa, sens ta' glorja u anke futura. Anke futura. U allura biex xieraq illi forsi tgħid imma hemmhekk qed jarrili jiena ninsab skuraġġit immensament, aħdem fuqha. Taf għandek tirrikorri? Għattilkom kom il-darba, mux għand psikjatra, mux għand il-witch doctors tal-ċiviltà tal-ponent, il-rikorri għand sidek Ġesu. U dak illi bieħ Alla lest illi jagħmlek sinjur f'kull sens. Kull sens. Filippini 4:19 jgħidilna u Alla tiegħi jagħtikom kull ma teħtieġu skont il-għana tal-glorja tiegħu fi Kristu Ġesu. Kif jagħtina? Fi Kristu Ġesu. Jekk inti tinsab fl-għaqda ma' Kristu u inti dixxipli tiegħu, itlob il-Alla u Alla jagħtik għax inti diġà għandek l-Ispiritu tal-Alla fik. Mek qed berdu jekk qed tirreżistih, m'għandekx għalfejn jaħsra. M'għandekx għalfejn. Ejjew ingawdu il-ħajja Kristjana tagħna. Ġesu qal jiena ġej biex intom ikolkom il-ħajja, mhux hekk biss imma l-ħajja aktar bil-kotra. Amen. Amen. Blind.